Staqsi l-ħaddim li kull filgħodu jqum għax-xogħol jekk jagħmilx differenza għalih li raħas il-petrol. Staqsi għas-self-employed li jrid ilaħħaq mal-ispejjeż jekk tagħmilx differenza għalih li jaf li l-prezz tad-diesel se jibqa' l-istess. Staqsihom u tinduna x'differenza se jagħmel dan kollu għall-ħaddiema għaż-żgħażagħ li għandhom karozza għall-pensjonanti Maltin u Għawċin. Mill-kliem sabiħ ta' 5 snin ilu għar-realtajiet tal-lum. 78,685 persuna f'Malta f'riskju ta' faqar, ħaddiema, familji u anzjani li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. U qudiem dawn il-fatti mill-indiċi tal-faqar li ħareġ din il-ġimgħa, Net News staqsa lill-Viċi Prim Ministru Chris Fearney jekk il-Gvern hux se jkun qed jieħu miżuri biex jgħin lil dawn l-eluf li jinsabu f'riskju ta' faqar. Meta tolli l-kwalità u l-istandard tal-ħajja tkun qiegħed tnaqqas il-faqar mill-pajjiż. Bqajna bla tweġiba konkreta. Chris Fearney ma jridx jgħid kemm se jkun qed jagħti żidiet fil-budget li jmiss. Wieħed irid ifakkar li r-rapport tal-NSO dwar il-faqar ħareġ ftit tal-jiem biss wara li għola l-fuel, il-ħalib u l-posta fost oħrajn. Jidher biċ-ċar li fid-dawl ta' dan il-Gvern m'għandux pjan għal dawk l-aktar vulnerabbli bil-Partit Nazzjonalista jgħid li l-Gvern tilef il-boxla soċjali tiegħu. Maqtuwajn mill-ħajja ta' kuljum għażla bejn min ma jifhimx ir-realtajiet li tgħixu intom u n-naħa l-oħra min jħoss l-istess weġat tagħkom. Għażla bejn minnu maqtuħ mill-ħajja tal-familji u n-negozji. Statistika allarmanti li ħarġet mill-indiċi tal-faqar turi li hemm madwar 36,000 ruħ li m'għandhomx biżżejjed flus biex iżommu d-dar tagħhom sħuna fix-xitwa, 27,000 ruħ li ma jaffordjawx jiklu laħam, tiġiġ, ħut jew ħaxix u 12,000 ruħ li mhux jibqalhom biżżejjed flus fl-aħħar tax-xahar biex iħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-loans tal-bank.